Nisanika. L-Apostol Paolu dejjem għaraf jiddefendi l-Evangelju mingħajr biża' u mingħajr twerwin. Sa sitra darba anke ċanfar l-Apostol Pietru talli ġab ruħ b'tal-mod u maniera illi tal-impressjoni illi aħna minn qwejn quddim Alla għax nobtu l-liġi ta' Mosè. L-Apostol Paolu jirrekordja dan l-inkontru, din iċ-ċanfira tiegħu fl-ittra lill-Galatin, kapitlu 2 u vers 11 il-qudiem. Hawnhekk, allura Paolu jispjega ċaru tont, kontrarju għal l-opinjoni ta' ħafna nies illum, li aħna maħniex salvati għax nobtu l-liġi tal-Alla. Ma salvati bil-fidi fi Kristu, dik it-tali fidi li mbagħad tirriżulta fl-opri it-tajba, fl-ubbidjenza tagħna lejn Alla. Nisimgħu. Meta Kefa jew Pietru ġi Antjokja, jiena waqaftlu f'wiċċu għax kellu tort. Għax qabel ma waslu xi wħud mingħand Ġagu u kien qiegħed jiekol mal-Ġentili, imma mbagħad li dawn beda jaħrabhom u jitwarrab minnhom meta waslu dawk għax baża' mill-lut ċirkonċiżi. Il-lut l-oħra bdew jimxu bruċuħ bħal u sansitra Barnaba ħalla ruħu jitħajjar minnhom fil-wiri ta' ħaġa boħra. Imma meta rajt li ma kinux mixja sewwa skont il-verità tal-Evanġelju, jiena qed lill-Kefa quddiem kulħadd. Jekk int li intludi qed iġġib ruħek bħal Ġentili u mhux tal-ud li jent, kif qiegħed iġġiel il-Ġentili jġibu ruħhom tal-ud? Aħna l-ud minn twelidna u mhux midinbin mill-Ġentili. Aħna li nafu li l-bniedem ma jkunx iġġustifikat bl-opri tal-liġi, imma bil-fidi f'Ġesu Kristu. Aħna wkoll hemm minnha f'Ġesu Kristu. Sabiex inkunu ġustifikati bil-fidi fi Kristu u mhux bl-opri tal-liġi. L'għaliex bl-opri tal-liġi ebda bniedem ma jkun iġġustifikat. Jekk aħna ninfittxu il-ġustifikazzjoni permezz ta' Kristu, aħna stess midinbin ukoll. Allura Kristu għaddej tad-dnub ma jkun għad. Għax jekk jien nerġa' nibni dak li nkun ħattejt, inkun qiegħed nagħti prova li jiena ħati. Imma jien permezz tal-liġi, miet tal-liġi, biex ngħix għal Alla. Issa labt ma' Kristu, ngħix. Imma mhux iżjed jien, iżda jgħix fija Kristu. Il-ħajja li issa ngħix fil-ġisem qiegħed ngħixha bil-fidi fl-iben tal-Alla li ħabni u ta' lilu nnifsu għalija. Minix inġib fix-xejn il-grazzja tal-Alla, għax kieku il-ġustifikazzjoni kellha tiġi mill-liġi, Kristu kienu kummiet għal xejn.